Il-messaġġ tiegħi u wieħed ovvjament ta' tama. Dan il-perjodu li għaddejjem minnu wasan li l-aħħar tiegħu il-vaċċin qiegħed magħna. U allura importanti li neqgħu soldi ma' xulxin, b'rispett lejn xulxin, imħabba kbira, speċjalment lejn l-anzjani u l-vulnerabbli, biex naraw illi minn hawn u ftit ieħor meta kulħadd ikun ivvaċċinat, kulħadd ikun protett minn dan l-inbirek virus, inkunu nistgħu verament nibdew ngħixu l-ħajja normali fejn nistgħu nambraċċaw il-xulxin u nistgħu nkunu iktar viċin tal-maħbubin tagħna.